U ngħidilkom illi mill-parker stess diġà indunajtu fejn qegħdin ħanet fil-karozza. Qegħdin il-bajja ta' Golden Bay. Jew inkella kif inhi proprja magħrufa il-bajja tal-Mixquqa. Mixquqa. Insomma, kif qed tirrealizzaw it-taqbida tissir iktar ħarxa u qed naqalgħu bajjiet issa li huma tista' tgħid in-number one mhix it-tops ta' Malta. Mur kompli, mur kien hemm il-parker. Għamilti xi ħaġa. Follow Jani. Sieħbi. Kif int? Ejju, tajjeb mhux ħażin tkun rajt. Bdejna xogħla u bdejna. Bil-mod. Jiena dispjaċir ħajkolli ngħidlek illi kemm ilek taħdem hawn il-bajja, xi kważi dejjem hawn. 20 sena. Tilfitlek. Mhijiex l-aqwa bajja f'Malta u għawdex. Qed nagħmlu kompetizzjoni. Ejja ħej għaddi. Qed nagħmlu kompetizzjoni tal-isbaħ xtajta fejn wieħed imur jom f'Malta. Tajjeb? U Golden Sands kienet imniżla. Waħda mill-favoriti. Imma tilfitlek. Għax mhix l-aqwa lissa. U l-imrebħet bħalissa. Għadda ma nafux, irridu nistennew. Ħalli ħajċempel bil-kwit. Ejja. Ħallik. Il-ġurnata tajba. Tisserri għal xi parker ieħor ta' x'imkien ieħor. Grazzi l-kulħadd, selli għal kulħadd. Ciao. Insomma. Tajtielek jien. Le. Tajtielu. U nibdew mal-ewwel nitħattu fuq l-aċċessibilità. Jekk tiġi bi pusher, jew kella skateboard, jew kella jekk inti fuq siġġu tar-roti tista' tibqa' faċilment għaddej u anke hawn il-faċilitajiet kollha biex inti tkun tista' tiġi fuq din il-bajja b'kumdità kbira. Tajjeb li ngħidulkom illi din il-bajja ta' Golden ejjew oqgħod bil-ħar. Il-bajja ta' Golden Sands, kisibuha wkoll, qiegħda fil-Majistral. U tant qiegħda fil-Majistral li ftit passilbot hemm propju il-park tal-Majistral. Ekku, mbagħad tara li għandek sabiħ ukoll tgħidha r-ramel tagħha l-fin li għati l-isem tagħha. Kwalità. Il-Golden Sand kważi l-iktar ramel raffinat ta' Malta. Jekk imbagħad ħareżek daqsxejn fuq ix-xeqliba ta' xelluk hemmhekk hemm dik il-biċċa art irdum nistgħu ngħidu li tisporġi l-barra li tkun sabiħa diġà qiegħda sabiħ issa ma fix-xitwa biktar ħdura tkun vera sabiħa u tista' tmur tagħmel ġiex passi fuq in-naħa ta' fuq tagħha. Taf xiex dan. Li. Tara dik il-ġebla fit-tarf tistriħux magħhax. Vera. Hemm. Imbagħad in-naħa l-oħra għaw din il-lokanda. Din il-lokanda jela mibnija mill-1960, għamilt ir-riċerka tiegħi, bniet għal-familja Fenek, u mbagħad twaqqet u reġgħu bnewha mill-ġdid meta kien ġej il-famuż ċogi. U kien hemm bosta konferenzi, hemm ġew nies prominenti, ikliet, u sa fejna fien kien hawn ir-reġina, it-tifel tagħha żgur. Imma ħaniċċekkja. Ta' minn ngħidu li din il-bajja hija konsidrata bħala blue flag, ġifieri hija ta' kwalità tajba ħafna. Imma flag oħra ġidu toqgħdu attenti għaliha li hija dik il-ħadra ten fuq. Illum qiegħda ħadra ġifieri m'hemm periklu ta' xejn, però għodu attenti għalkemm fis-sajf hija rari ħafna illi ma jkunx hemm żewġ tibnadar ħomor għax f'dak il-każ ifisser li l-baħar mhux tajjeb biex wieħed jinżel jom. U għal dawk illi jħobbu l-camping hawn ukoll campsite li jieħdu ssiebha l-Scouts ta' Malta, imma iktar minn hekk hija verament sabiħa u għandha s-servizzi kollha minn toilets sa ground fejn tilab il-futbol, sa teatru żgħir, sa post fejn jistgħu jilagħbu tfal u min iħobb l-avventura, insomma. Huwa post li nirrakkomandah għal dak li jixtieq imur daqsxejn ta' camping sew. U bil-bajja wara dari ninsab fil-Park Nazzjonali tal-Majistral u qed nippassiġġa propju fih. Dan il-park jestendi mill-Prajjet u jibqa' sejjer sax-Xara l-Ħamra. Tajb li ngħidu li dal-park huwa destinazzjoni popolari ħafna kemm għall-Maltin kif ukoll mat-turisti għax ngħidu fis-sajf għax mhux bħalissa nixfa kbira. Imma fix-xitwa ikun ħafna iktar aħdar, ikun ħafna iktar flora u fauna evidenti. Aw ħafna fdalijiet ukoll militari bħal barracks, gun posts, eċetera, u jekk toqgħod tesplora ftit anke għerien fil-mixjiet issib. Ħallilna kumment ċalħi.
Fuq il-bajja din nitkellmu. Taf xisimni l-ewwel. Għandek fuq darek. ċal, kemm ilek, x'għandek x'taqsam mal-bajja int? Nagħmel it-trips, il-boat trip. Tagħmel trips, kemm ilek ankrataw? Kemm tgħid? Tajdli, tajdli, 20? 20. Jien inti 25. 46 sena. 46 sena. X'kienet l-ewwel dajsa li kont tagħmel trips? Le, zomna, jekk qed niġi ma' missieri hawnhekk fis-67. Kellu frajgatina ta' 12 piet u kien jieħu 4 min-nies. U kienet differenti l-bajja? Ma naħsibx toħ, minn barra l-gabbuni u hekk. Il-pija l-istess toħ. Kienu jiġu ħafna nies ta' kizminu. Le, Kienet iktar kwieta. u ħafna. Li mhux tajjeb għalik, aħjar hekk illum. Fem, mhux il-kwantità ħajni. Il-kwalità. Jien għalija b'dak il-messaġġ Fajtna, ċal. ċal, ġurnata tajba u awguri tajjeb. Jellem bil-moti, ċaw li kif. Kif għal ċali u anka xieħ bħali u koll jiftakru, wara jawnek qabel kien hawn taraċieħol li waslek għal-bajja u kien hawn kiosku koll illi allegatament kien mod illegali. Ma allura l-lum tneħħa kollox u tista' tgħid illi nistgħu ingawdu il-bajja bisbuħija kollha tagħha. U inti uħireċ mill-Golden Bay, triq li toġok il-barra, għaw żewġ postijiet interessanti nistgħu nżejħulhom. Hawnhekk is-sede tal-Gaia Foundation li diġà semmejna l-operat tagħhom fil-ġimgħat li għaddew, milli ħarsu ħafna l-ambjent, u propju ftit il-bot minn hawnhekk darba fis-sena isir The Bubble Festival of Light, fejn isir festival jitħares l-ambjent u fl-istess ħin kulħadd jieħu pjaċir u anke jinġabru donazzjonijiet. U faċċata tal-Gaia Foundation għawara wara dal-ħajt li tista' tgħid għandu ċirkonferenza kbira mhux ħażin, kien jeżisti darba villaġġ turistiku li kien jismu Ħall Ferħ. Jiena niftakru opera kien imbena fi żmien li l-Ingliżi kienu għadhom hawn Malta. Umbat bil-mod insomma spiċċa intelaq waħdu. Aħna għandna xi ftit ritratti li sibna online illi vera iqabdu gdieqa ta' min jgħid li l-post fil-glorja tiegħu kien mill-isbaħ, kien jilqa' fih ħafna u ħafna turisti, kienu jsiru ħafna shows ġo fih u xiktar u kellu wkoll veġetazzjoni mill-isbaħ li jekk toqgħod iddur tista' tinnutah. U tradizzjoni tas-soltu hi li nieħdu birra. Pero l-lum ġejna fl-inħawi tal-Golden Bay, imma fejn hawn il-farms organiċi suraġużu ħan jieħdu tazza lemonade. Sa dan it-tant ivvutaw billi tikkummentaw il-bajjiet li għatfadal. Ħanarawhom. Bajja ta' San Tomas Witilajn. Arlapsi, is-Siġġiewi. Ladira tal-Melliħa. Dellimara u l-inħawi f'Marsa Xlokk. Il-bajja ta' Hondo ir-Rumien il-Qala Għawdex, Ramla l-Ħamra, ix-Xara Għawdex. Pretty Bay f'Birzebbuġa, Ġnejna Bay l-Imġar. Cheers, Tajjeb,